Din huwa proġett ta' 7 miljun euro mill-Ministeru għat-Turizmu li l-antija huwa li jkompli tejjeb il-prodott turistiku u li joffri pjattaforma differenti fosthom għall-konferenzi internazzjonali li jiġu f'pajjiżna. Li hemm sabiħ f'dan il-proġett li anke l-UNESCO iddeskrivit dan għall-proġett bħala best practice anke għall-mod ta' kif bilanċajna r-restawri li sar mal-kumplament tal-modernizzar li sar fih.